Fil-jiem li ġejjin it-toroq tal-belt se jkunu karatterizzata minn mijiet ta' persuni libsin il-kostum tal-karnival. Iżda waqt li għal xi wħud ma jwiswihom xejn għax jilbsu dak li jiġi għal idejhom, għad-dilettanti tal-karnival kostum tal-karnival jaf jiswa aktar minn 1000 euro. Kostumi kollha antaċċoli, kuluri u minn kull xorta ta' drappijiet lussużi fosthom il-bellus u l-velvet li trid sebgħinejn biex tarhom. Kull metru drapp jaf jiswa sa 15 euro l-metru. F'maħżen fiż-Żejtun iltqajna ma' Christian Caruana, dilettant tal-karnival li jistqar li hu mitfuh l-aktar fuq il-kostumi. Jgħid li ta' kull sena iż-żwieten joħorġu b'kostumi innovattivi li jpaxxu lajn tal-Maltin u t-turisti li jżuru l-Karnival ta' Malta. Lilin mill-kompetizzjoni jispjega li kull kostum jiswa ħafna flus, anki eluf. Iżda jistqar li min għandu għal-qalbu r-renju għal-bluwa jagħmel minn kollox biex ikollu l-isbaħ kostum. Jispjega li l-kostumi jieħdu sigħat twal biex jitlestew u warahom hemm grupp ta' ħajjata dedikati li jużaw il-kreattività tagħhom biex il-kostum mhux biss ikun sabiħ iżda kemm jista' jkun ħafif. Aħna bħala xogħol fuq kostumi nibdew mill-istruttura, l-istruttura tal-kostum, jekk hemm xi waqfien iridu xi waqfu xi jon, pereżempju, jew xi dublet. Ix-xogħol jibda minn hemm, hemmhekk jibdew ħsibijiet l-iktar li trid moħħ fuqhom. Ovvjament imbagħad tibda l-għażla ta' drappijiet, tiżjien, fosos, eċċetera. Spjega li x-xogħol fuq il-kostumi li se jikkompetu bihom din is-sena beda f'Awwissu li għadda. Qal li min jieħu sehem fiż-żifna jrid jagħmel sagrifiċċji kbar, mhux biss finanzjarji iżda wkoll sakemm ifassluh, iġarbuh, iħituh u fuq kollox sigħat twal ta' provi qabel jinżel jiddandan bih fil-jiem tal-karnival. Biex niffinalizzaw kull kustum, anzi l-kustumi kollha, nista' ngħidlek li qatt maħna lesti. Naħsbu li nkunu lesti, imma mbagħad daqqa tirranġa hemm, daqqa żżid xi ħaġa fuq in-naħa l-oħra, tista' tgħid li qatt ma tista' tkun lest. Għalinna li wara dawn is-sagrifiċċji kollha issa jinsabu ħerqana ħafna biex itellaw spettaklu mill-aqwa. Din is-sena għandna element b'saħħtu ta' ritmu ta' samba fiż-żifna li qed jispikka ħafna u ftit tal-jiem ilu kellna rehearsals u qegħdin ħafna looking forward minħabba l-feedback sabiħ li kellna. Minkejja l-kompetizzjoni qalila huwa awgura lill-kumpaniji kollha li jieħdu sehem fil-karnival. Qal li kulħadd jaħdem qatih biex itella spettaklu mill-isbaħ waqt li tbissima talab Alla biex ma jkollniex it-temp li kellna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.